Mos lejo lejna teknika, mba dikir teknik, kif nistaw nispeċifizzawa. Kif nistaw nerfin. Tawa fil dinozawa. Anka sempliċment kif ta' didaqa, jek ta' didaqa ħażina inti. Kada sempliċment. Anka speċi ta' boxing ħanajte. Eżu, ovvjament. Kwalinkwa ħaġa. Kwa varjat. Anka jekk inqajt il-blok stess, jekk tilqal blok ħażin, tagħmel blok ħażin l-argument jieħdu fuq l-elbow pereżempju, tista' tagħmel damage il- tibdew literalment tagħtu l-idea tkollha li jistgħu. Dili qed naħsbu li ħatagħmel inti llum. Nirgrazzja, l-għal ma ġejx xi min iskejt, ħa nibda minn hemm. Ejja, gwalla. Kamera minn Imma sorta ta' naqrif ta' dil-pizza Pero, jekk forsi bniedem jaħseb li ma jintużawx is-saqaj, u hemm min kif għal-mark, jiġifieri jintużaw is-saqaj fit-tri, jiġifieri ġieli kompostijiet, jien għala ġlieda, daw fajt li jiġru, tara nies li jużaw saqajhom, jiġifieri mhux ġas bl-idea. Naħseb min ma jkunx mallem, jiena jekk ikolli niġġieled ħa nigref u ħa nagħti bissir. Dik tkun l-ewwel reazzjoni tiegħi. Għaliex jien m'iniex mal, ma m'iniex preparata, ġimma jekk ħajkolli niġġieled ma' xi ħadd ħana paqtates. Ħa nigref u ħa nagħti bissir. Jiġifieri nimmaġina li issa da mhux kulħadd ma jitgħallem. Anka minn ħaj attakkak mhux se jkun espert neċessarjament. Però hawn min ma trejnjax u jagħti bissir, jiġifieri wkoll. Forsi, prezenti għax mara. Mara, ta' t-skur nkwan namal. Dak l-sin taħħom jafu jġirlu. Bidem le. Bidem li t-tħadna. Unkwa ħagġa, bidem li t-tħadna mkaw t-servaj. Maħna dajem strabbejna fħajja ta' parti. U idejem, men tek t-iġ. Barra Malta, mu kull imkien. Barra Malta, u jitalem iġġir t-tħata zaħira. Tebqaj jibta minn jgħi, għanka l-ġifu, mara kħilkum. Ejja, għanse. Naħ stajz li ħilġi. U maġi jgħi l-animali. L-animali. Minn forse mi kung fu panda, forse jgħatfar u għol. Manki kung fu dragon li tal-lim naħna, ħafna ġifiri. Għandek storja, storja tila matul iż-żminijiet u fejn ġew influenzati minn ħafna. Kif xi blura kienu jiemu l-awl l-annimali ġifieri. Il-kung fu. Il-kung fu. Sa tanda qed nfajna għaddejjin bis il-Malta hawnhekk li jidher li maħut anka minn postijiet diversi biex minn angoli diversi biex anka jagħti l-idea. Naħseb kważi spiċċa li jidher l-immaġni. Spiċċa fil-fatt. ċma pruvawa ġifieri? Pruvawa. Pruvawa. Tlaqna. Mela, ejja, mela. O! Le, emsi kif tibda f'speċi bħal meta ħana nagħmlu ġappuniż li bda. Hekk? Bejt magħluqa u bejt miftuħa. Tajjeb wis, żejna. Mela. Ifaċli. Iżżel diverż ma użawiex għax m'hemmx dik l-arti biex niedem. Meta kont qed fuq is-saqaj, jekk qed attakkak. Inti għedha ġa għedha pozizjoni. Saqaj waħda naqa miftuħa u waħda l-emmula. Uġieti automatikament il-partijiet. Dejna id li t-defendi għedin ftit ġemmi, mux kijat. T-defendi fejt t-sta t-tlaqat. Għallur jinta automatikament kijat ta' ti naqra. Għalla protezzjoni ta' għodek naqra. Għumma ta' għandek l-idej, ovvijament. Mark sajt la' blin strike. Normalment għall-istonku, sa' għarra. Għall-istonku, u Stephanie jgħat l-abda l-mot. Sajt l mot Dik l-ewwel biċċa. Dik l-ewwel biċċa. U le dik semmek faċċa. Semmek faċċa. Semmek faċċa. Semmek faċċa. Semmek faċċa. Semmek faċċa. Kollox loġiku. Semmek faċċa. Minn hawnhekk dita l-lajta u la darbejna nizzilt ir-ras minn hawnhekk u ħaj jinżela. Sempliċi. Jista' jkun tqil, jista' jkun. F'satu kemm f'sa. Ma minn ħanet l-bin strajkin. Aw, għattiru ġomniħ. Jew ġol biċċa. Jiena nirringrazzi ħafna il-Mark Square dawnhekk talli kienu jilhom jiġu magħna dawn l-aħħar erba' ġimgħat.
għalissa ħanajtek il-ftejm li kena u għas li erba ġimat, pero nawgura li għarġa jkonna l-possibilità l-qoddim li nerġaw namlu xi ħaġa l-qoddim. Għalis nemmen li hemm fejn nimirħu iktar f'dan suġġett u nitqgħu nara. Għalis ngħidlek wara verità, nkun looking forward kollha li għadha biex tixor. Prose, kif isappa li xnaf li tagħmlu ħafna, tagħtu ħafna jnuna wkoll in-nies li forsi għal diversi raġunijiet kunu qegħdin tagħtuhom żvok. Prose. Grazie.